Min il-gvern ta' Robert Abel et jaffaċċa legazzjoni ser ferm dwar xiri ta' voti mil-partijt laburista fl-axar elezzjonijiet ġenerali, Abel ħas il-li mandu jamel ebda intervent politiku bħal ma' soltu jgħal prassi li jamel ta' kull ħat. Id-deċida biss il-li jżur numru ta' festi li kienu ċelebrati ma' il-jum tal-ħat. Dalla ġirjuri kem pajizna għandu prim-ministru li bħal ma' jamel il-soltu jgħarab mir realtà ma jindirizzax il-problemi li verament qed u jħasbu l poplu Malti. Fil-fat jidher li għabela rritorna Malta u għalli fl-aħħar jiem ħalla pajizna pajjiżna Omar fuq il-jot tiegħu fejn din id-darba tefat reker. Investigazzjoni li saret minn di Shift News wasset biex ikun żvenat li għabela biddel l-isem tal-jot tiegħu u tefat reker biex ħadd ma jkun jaf fejn Dan wassal biex daw kollha li i ifittxu fejn kien jinsab il-jot sabu biss informazzjoni żbaljata u għarriqa dwar fejn verament jinsab Robert Bela u l-Jottijaw. Fsit aktar minn xarilu l-istess Robert Abela d-deċida li juhu brejk ta' mistriħ jumejn bis għal li vota kontra n-kjesta publika biex jissir ġustizja fil-kasta ġampol Sofija. Tant li dakinar il-Prem-ministru maddeja xejn jahrab bil jot u jħall il-problemu warajħ. Filmat esklusivi li kien ġibet net news fil 14 ta' Lulju li għadda juru propju li Robert Abela jħalli pajizna fuq il-Jott tijaw minn flok jindirizza l krizi kbira li kien għetja f'dak il-periodu u l-gvern minnu.